20 ta' Mejju, San Bernardinu ta' Siena, saċerdot, għex bejn l-1380 u l-1444. San Bernardinu twieled familja nobli u sinjura fit-8 ta' Settembru f'Massa Marittima f'dik li kienet ir-Repubblika ta' Siena l-Italja fejn missieru kien gvernatur. Meta kellu 3 snin tilef lill-ommu u ta' 6 snin lil missieru u rabbietu tsitu li batitu l-iskola u kellu edukazzjoni tajba. Sar ġuvni ferrieħi u ħabrieki, ma kienx jista' għal kliem ħażin u mġieba indeċenti. Fl-1400 meta kellu 20 sena faqqat l-epidemija tal-pesta fi Siena u flimkien ma' żgħażagħ oħra marjejn fl-isptar ta' Santa Maria della Scala li kien ikun tant mimli bil-morda li ġieli mietu 20 ruħ f'ġurnata waħda. Uħud minn sħabu mardu u mietu iżda hu ħelisa għalkemm marat għal bosta xhur. Fit-8 ta' Settembru tal-1402 meta kellu 22 sena daħal mal-Franġiskani, illum magħrufa bħala konventwali, u fit-8 ta' Settembru tas-sena 1404 qaddes l-ewwel qudiesa solenni tiegħu. Wara li qaddes għala il-permess li jmur fl-eremitaġġ fuq l-għolja ta' Capriola biex jgħix flimkien ma' dawk li ħadnu ir-riforma Franġiskana tal-Osservanti illum frati minuri. Dawk is-snin fi skiet swewlu ħafna għal prietki li wara intefa' għalihom. L-ewwel prietka tiegħu kienet ukoll fit-8 ta' Settembru. Il-Papa Martin V fl-1427 ried jagħmlu isqof ta' Siena, iżda ma aċċettax it-talba li jsir isqof ta' Ferrara u wara ta' Umbrio li kien għamillu il-Papa Eugenju IV. Imbagħad fl-1448 aċċetta li jkun il-Vigarju Ġenerali tal-Ordni fejn dam sal-1443 meta irreżenja biex ikun jista' jkompli l-missjoni tiegħu li jippriedka. San Bernardinu xerret id-devozzjoni lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu. Kull meta kien jippriedka kien ipoġġi fejn jara kulħadd tabella bi 3 ittri kbar miktubi fuqha IHS Jesus Hominus Salvator, Ġesu Salvatur tal-bniedem. Dawn it-3 ittri narawhom spiss użati fil-knejjes, fuq l-osti, fuq pjaneti, fuq affarijiet oħra. Huwa ħadem ħafna għar-riforma tal-ordni, kabbar b'mod tal-għaġeb ir-riforma osservanti li sabat ħaddan biss 130 reliġjuż, il-biċċa l-kbira għajkijiet u ħallija b'4,000 imqasmin f'aktar minn 300 kunvent. Insista però li l-patrijiet osservanti li tagħhom kien l-ewwel Vigarju Ġenerali jibqgħu taħt l-ubbidjenza tal-ġeneral tal-minuri konventwali. Huwa miet fl-20 ta' Mejju tas-sena 1444 f'Akwila fl-età ta' 64 sena fil-kunvent tal-minuri konventwali tal-Akwila meta kien fi triqtu biex imur jippriedka f'Napli lejliet it-tluħ fis-sema ta' Kristu u ġie midfun fl-istess knisja tagħhom. Huwa ġie ikkanonizzat mill-Papa Nikola V fl-24 ta' Mejju tas-sena 1450. Il-Papa Nikola V iddikjarah l-ewwel qaddis tal-Osservanti biss 6 snin wara mewtu nhar lejt il-50 tas-sena mqazza. Fl-1957 il-Papa Piju XII ħattru patrun tal-predikaturi Taljani. Hemm il-periklu li naraw biss l-attività li għamel Bernardino ta' Siena, li ħassib in-nies morda, li priedka, li studja, li kien amministratur tajjeb u ninsew is-sors minn fejn kien iġib l-enerġija tiegħu.
M'għandniex ngħidu li Bernardino seta' kien kontemplattiv kbir kieku kellu ċans. Huwa kellu din l-opportunità u ħada u għexa fil-ħajja ta' kuljum. Frott il-ħajja ta' talb u kontemplazzjoni tiegħu, San Bernardino tkebset devozzjoni kbira lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu, tant li kull meta kien jippredika kien ipoġġi fejn jara kulħadd tabella bi 3 ittri kbar miktubin fuqha IHS. U kien jgħid l-isem ta' Ġesu huwa l-glorja tal-predikaturi għax id-dija li tagħmmex ta' ismu iġġiegħal li l-kelma tiegħu tiġi imħabbra u mismuha. Fl-ittra lil Filippin kapitlu 2 versi minn 9 sa 11 insibu għalhekk Alla ollih sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema fl-art u fqih l-art il-ħlejjaq kollha jinżlu qarkub tejhom u kull ilsien jistqar Ġesu Kristu hu l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Nhar il-ġimgħa 5 ta' April tas-sena 2013 il-Papa Franġisku qal dan id-diskors dwar l-isem ta' Ġesu f'omilija tiegħu f'Santa Marta. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 4 versi minn 1 sa 12 insibu ir-rakkont tal-episodju ta' meta Pietru u Ġwanni arrestati għax ħabbru f'Ġesu il-qawmien mill-imwiet jiġu imkaxkrin quddiem is-Sinedriju għal-mistoqsija fuq għaliex kemm kienu fejqu l-tzopp qrib il-bib tat-Tempju, Pietru wieġeb għamilnieh fl-isem ta' Ġesu Kristu. Fl-isem ta' Ġesu, hu Salvatur, dan l-isem Ġesu. Meta wieħed jgħid Ġesu huwa proprju hu, jiġifieri dak li jagħmel il-mirakli. Pietru jirrivela verità meta jgħid għamilnieh fl-isem ta' Ġesu għaliex huwa iwieġeb ispirat mill-Ispirtu Santu. Infatti aħna ma nistgħux nistqarru lil Ġesu, ma nistgħux nitkellmu dwar Ġesu, ma nistgħu ngħidu xejn dwar Ġesu mingħajr l-Ispirtu Santu. Huwa proprju l-Ispirtu Santu li jimbuttana biex nistqarru lil Ġesu, jew biex nitkellmu dwar Ġesu, jew biex ikollna fiduċja f'Ġesu. Huwa proprju hu li jkun qribna fil-mixja ta' ħajjitna dejjem. Ħanu rakkuntalkom esperjenza personali tiegħi marbuta ma' tifkira ta' raġel missier 8 uliet li jaħdem fil-kurja arċiveskovili ta' Buenos Aires. Qabel ma joħroġ, qabel ma kien imur biex jagħmel xi ħaġa li kien ikollu jagħmel qal kien dejjem il-issem bejnu u bejn ruħu Ġesu. Darba minnhom staqsejtu, imma għaliex dejjem tgħid Ġesu? Meta jien ngħid Ġesu weġibni dan ir-raġel umli, inħossni qawwi, inħossni li nista' naħdem għax naf li hu jkun ma' ġenbi, li hu jieħu ħsiebi. Madankollu dan ir-raġel ma studjax teoloġija, għandu biss il-grazzja tal-mamudija u l-qahwa tal-Ispirtu u din ix-xhieda tiegħu lili għamlet li tant tajjeb. L-isem ta' Ġesu. M'hemm ebda isem ieħor. Forsi jagħmililna tajjeb ukoll illi li ngħixu f'dinja li toffrilna tant salvaturi. Kultant, meta jkun hemm diversi problemi, il-bnedmin jafdaw ruhom mhux lil Ġesu, imma għal realtajiet oħra saħansitra jirrikorru għal sħaħar sedutturi sabiex isolvu s-sitwazzjonijiet jew inkella imorru jikkonsultaw il-karti tax-xorti biex ikunu jafu x'għandhom jagħmlu. Imma mhux billi nirrikorru għand is-saħħar għal karti tax-xorti li nsibu s-salvazzjoni, din tinsab biss fl-isem ta' Ġesu u hemm bżonn li nagħtu xhieda ta' dan. Hu huwa l-uniku Salvatur. U int, issejjaħ l-isem imqaddes ta' Ġesu biex jgħinek taġixxi f'ismu u għall-glorja tiegħu. Iżżomm lil Ġesu bħala l-uniku Salvatur li dejjem għandna nirrikorru għandu u tirsisti biex twassal lill-ismu lill-oħrajn ħalli huma wkoll jażluh bħala Salvatur tagħhom. Nagħlaq b'din it-talba sabiħa li tbierek lil Alla. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu
Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierka l-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha. U imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, inżrajt imħabba li ma bħala lejn l-isem imqaddes ta' Ġesu fis-saċerdot San Bernardinu ta' Siena. Għamel li bil-merti u t-talb tiegħu nitkebsu dejjem bl-ispirtu ta' mħabbtek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.